jina għad nima nistax nifem. Kif? Nifem li Bernard Brek għadu ma jafxew il-proċedura parlamentari u ċertament li ma jafxej dwar il-liġi tat-taxxa. Għaliex skont il-liġi tat-taxxa, il-returns tiegħi huma diġà fil-parlament għand l-speaker u Bernard Grech bħala membru parlamentari għandu aċċess għalihom. Iġiet jitlobni nippubblika xi ħaġa li hija diġà aċċessibbli għalih u hija aċċessibbli wkoll għalikom kif taf bħala media houses.